13 ta' Diċembru 1974, f'jum xitwi, il-Parlament b'maġġoranza kbira approva l-emendi għall-Kostituzzjoni tal-Indipendenza. Wara xhur sħaħ ta' negozjati, Gvern u Oppożizzjoni laħqu kunsens fuq ħafna emendi, mill-libertà tal-kuxjenza sal-corrupt practices u l-ħolqien ta' kummissjoni dwar l-impjiegi. L-uniku ostaklu kien li l-kap tal-Oppożizzjoni George Borch Olivier baqa' jinsisti li l-Kostruzzjoni kienet l-ogħla liġi tal-pajjiż u kull bidla kellha ssir skont artiklu 6 referendum u bl-approvazzjoni ta' żewġ terzi tad-deputati fil-Parlament. Artiklu 6 iżda kien miftuħ għall-interpretazzjoni wara ħafna taħbili il-moħħ kien stabbiliti li ma kienx hemm bżonn referendum. Eventwalment id-deputati kollha tal-Oppożizzjoni għajr għal 6 għażlu li jivvutaw mal-Gvern. Anton Buttigieg, dak iż-żmien deputat Prim Ministru, f'xandira lin-nazzjon kien fassal il-ħolma tiegħu għall-futur. Imma jiena konvint li bil-Kostituzzjoni u s-sens ċiviku li għandna u s-sens ta' patriotizmu, jiena konvint li l-Kostituzzjoni taħdem, jiena konvint li Malta timxi il-qoddim li l-Maltin jagħmlu li jistgħu biex iżommu dan il-ġieħ kbir u sabiħ l-akbar wieħed il-ġieħ ta' Malta Repubblika. Minkejja li l-Parlament ma laħaqx l-unanimità fuq ir-Repubblika, id-deputati kollha taż-żewġ naħat tal-Kamra kienu favur li Sir Anthony Mammo jkun l-ewwel President. Il-messaġġ tiegħu meta ħareġ isellem lil folla mill-Gallerija tal-Palazz kien jispira l-għaqda. Din l-imġiba tal-Parlament għandha tkun ta' lezzjoni għalina l-koll. Peress li tallimna illi fi kwestjonijiet nazzjonali għanna naħdmu il-koll għalenija b'ispirtu ta' toleranza u b'rispett lej xulxin, f'kooperazzjoni mal-Gvern biex nelbu d-diffikultajiet u l-problemi li niltaqgħu magħhom. Sa tmiem ħajtu Sir Anthony Mammo baqa' jgħoż il-jum storiku kif kien qalu stess f'intervista ma' Television Malta 20 sena ilu. Għalija kienet ċertament u għal-poplu Malti kollu kienet ċerimonja memorabbli għaliex il-Repubblika kienet saret ix-xewqa ta' kulħadd ħlief ta' forsi gruppi żgħar illi ma kinux jaqblu insomma li għandna ninqatgħu hekk mir-reġina. Imma il-maġġoranza straordinarja kbira tal-poplu kienet favur li Malta ssir wasal iż-żmien li Malta tiġi dikjarata Repubblika. Tal-lum huwa jum tassew speċjali għall-Presidenza għaliex qed jitfakkar il-ġublew tad-deb minn jum it-twelid tal-Presidenza Maltija. F'dawn l-aħħar 50 sena okkupaw il-kariga prestiġjuża tal-President tar-Repubblika 11 b'kollox, 8 irġiel u 3 nisa. Sir Anthony Mammo, Anton Buttigieg, Agata Barbara, Censu Tabone, Ugo Mifsud Bonnici, Guido De Marco, Edi Fenekadami, George Abela, Mary Louise Coleiro Preca, George Vella u l-President attwali Miriam Spiteri De Bono.